5,000 membru tal-korpi dixxiplinati f'pajjiżna minn pulizija, soldati, uffiċjali tal-protezzjoni ċivili sal-ħaddiema tal-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi għal darb'oħra sejraw titjib fil-kundizzjonijiet u drittijiet tagħhom. Dan hekk kif bħalma ġie mwiegħed fil-baġit għal din is-sena u skont il-weda 844 fil-Manifest Elettorali Malta flimkien, persuni b'esperjenza twila fil-korpi dixxiplinati sejraw żieda ta' 23% fil-pensjoni tagħhom kemm il-darba jirtiraw 4 snin wara s-servizz. Jiġifieri kollhom 29 sena servizz. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Erwing tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali, Byron Camilleri, spjega li bħalissa hemm 155 persuna li qegħdin f'dan il-perjodu tas-servizz tagħhom. Jiġifieri li qed jaħdmu bejn il-25 u 29 sena servizz. U din il-weda mwettqa proprju tippremja l-bżulija tagħhom. Fl-istess ħin hemm 130 persuna li għandhom aktar minn 29 sena servizz. Dawn millum ukoll se jkollhom dritt għal żieda fil-pensjoni, kif tħabbar inċentiv addizzjonali għal dawk li jażlu li jibqgħu jaħdmu sansitra wara 29 sena servizz. Nofru żewġ tipi ta' inċentivi. Inċentiv ta' żieda fil-pensjoni ta' dawk il-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati li jażlu li jagħmlu 4 snin aktar minn fuq il-25 sena servizz u anke dawk li mbagħad jiddeċiedu li jkomplu bis-servizz tagħhom wara id-29 sena għal massimu ta' 4 snin il-gvern qed joffri allowance ieħor. U allura b'dan il-mod qegħdin verament nuru għal darb'oħra li qalbna mal-ħaddiem. Fl-istess konferenza il-Ministru responsabbli mis-settur soċjali f'pajjiżna Michael Falzon innota li bil-pass tal-lum qed jintbagħat messaġġ ċar li din mhix biss amministrazzjoni li twettaq dak li twiet u aktar minn dak li twiet, imma li tevalwa wkoll ix-xogħol imprezzabbli li jagħmlu l-forzi tas-sigurtà f'pajjiżna. Innota li fil-waqt li l-ewwel reazzjoni ta' kull bniedem f'inċident tkun li jitlaq il-bot, membru ta' korp dixxiplinat jidħol biex jara kif jista' jgħin. Għaldaqstant qed tkun ippremjata l-bżulija b'dan l-inċentiv u oħrajn li ttieħdu fi snin riċenti. Fost dawn semma sara mħallsa lil pulizija id-dritt li jissieħbu f'union f'tejmiet kollettivi b'kundizzjonijiet aħjar u issa iż-żieda fil-pensjoni. Din tkun miżura kif diġà għamilni anke ġenerali għall poplu ġenerali illi jekk inti tibqa' taħdem iktar mill-età jew f'daw il-każ wieħed jalaq is-servizz sa' 25 sena jkollok pensjoni iktar. Hawnhekk qed nitkellmu fuq żieda ta' 23% jekk wieħed jagħmel 4 snin żejda fuq il-25 sena servizz. Fuq il-medja soċjali il-Prim Ministru Roberta Bella kiteb li dak imħabbar se jinċentiva aktar nies jibqgħu fil-korpi dixxiplinati wara l-25 sena servizz u qal li dan huwa sinjal ieħor ta' investiment fin-nies u fis-sigurtà ta' pajjiżna.